Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech kien skomdu għall-aħħar u ma weġibx meta mistoqsi minn One News minn fejn ġab il-flus biex eventwalment ħallas it-taxxa li kienet dovuta minnu f'daqqa wara li evadija għal snin sħaħ. Grech mhux biss ħarab iżda wkoll qal lill-ġurnalista tagħna ewriet nuqqas edukazzjoni għax bdiet tistaqsi minkejja li ma bedix iwieġeb il-mistoqsijiet li kienu qed isirulu. Tistaqsik propju mistoqsija sempliċi ħafna minn fejn ġibtom il-flus. Tibqa' titkellem waqt li qed nitkellem jiena hija nuqqas ta' edukazzjoni u rispett. Grech naqas milli jispjega minn fejn ġab dawn il-flus biex ħallas wara li kellu 60,000 euro f'taxxa u vat mhux imħallsin. Fil-fatt Grech kien ilu snin jevad it-taxxa u ħallasa biss biex jagħti xturu meta kien se jikkontesta għal kariga ta' kap nazzjonalista lura fl-2020. Il-kap nazzjonalista kien naqas milli jissottometti id-dokumenti tal-VAT għal 3 snin sħaħ u kien ukoll iddikjara dħul ferm inqas minn dak li qala.